L-oppożizzjoni se tressaq liġi ġdida biex minnu fih issir bidla radikali fil-ħatrit tal-ġudikatura. Ħabbar dan il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil waqt seduta tal-Parlament li saret it-tlieta. Għaldaqstant, Sur President, l-oppożizzjoni qiegħda titlob lill-Gvern. Din hija t-talba, il-mistoqsija ewlenija illi aħna qegħdin nagħmlu lill-Ministru. Jekk hu jaqbilx magħna illi la darba l-oppożizzjoni aktar tard din il-ġimgħa tressa il-Private Members Bill sabiex ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Bonello jiddaħlu immedjatament fil-liġi jekk hu jaqbilx magħna illi din titpoġġa għad-diskussjoni għall-approvazzjoni ta' din il-Kamra minnu fih sabiex minn issa l-qoddim il-koll nieħdu lezzjoni. Nitalmu minn dak li ġara, nitalmu minn din il-kontroversja, inħarsu l-qoddim u ngħidu illi minn issa l-qoddim u darba l-dejjem in-nomini fil-ġudikatura f'pajjiżna jsiru sew bis-serjetà, bit-trasparenza kif inhu xieraq f'pajjiż demokratiku avvanzat fl-Ewropa. Simon Busuttil qed jitkellem wara li l-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici iġġustifika u ddefenda n-nomini tal-Avukat Ingrid Zammit-Young u Caroline Farrugia Frendo waqt stqarrija ministerjali li fiha tkellem fit-tul dwar teknikalitajiet u interpretazzjoni tal-liġi. Din l-istqarrija ministerjali waslet 6 ijiem tard kif il-Ministru Owen Bonnici nhar l-Erbgħa li għadda rrifjuta li jitkellem dwar dawn il-ħatrijiet minkejja l-kontroversja. Minkejja li l-Kummissjoni tal-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja qalet li l-nomina kienet illegali u kontra l-Kostituzzjoni, Owen Bonnici qal li mhux veru li nkissret il-Kostituzzjoni. Fid-dawl ta' dan, Simon Busuttil sfida lill-Ministru Bonnici. L-oppożizzjoni qiegħda tistenna l-ewwel nett illi il-Ministru jerfa' ir-responsabbiltà politika ta' ksur ċar tal-Kostituzzjoni. U nirrepeti li l-ksur ċar tal-Kostituzzjoni jirriżulta mill-fatt illi dawn iż-żewġ nomini sal-lum għadhom mhumiex maġistrati. Li kieku ma kienx hemm ksur tal-Kostituzzjoni, kieku l-Gvern kien jibqa' għaddej. Daqshekk għandha raġun l-Oppożizzjoni. It-tieni, l-Oppożizzjoni qiegħda tinsisti illi la darba n-nomina ta' Caroline Farrugia Frendo ukoll hija invalida sal-lum, ukoll tmur kontra l-Kostituzzjoni sal-lum, allura anki dik għandha tiġi irtirata. L-Oppożizzjoni qiegħda tinsisti illi il-Gvern għandu, Sur President, ibiddel wara din il-kontroversja b'effett immedjat il-mod ta' kif jinħatru il-membri tal-ġudikatura u tiddaħħal sistema ġdida. Sistema li wara kollox il-Gvern diġà aċċetta, saret lilu, il-Gvern diġà qabel magħha u l-Oppożizzjoni qiegħda toffri il-kunsens tagħha sabiex tinbidel is-sistema. Qegħdin ngħidu wkoll illi bħala Oppożizzjoni jekk hemm il-darba minn kif ta' indikazzjoni l-Ministru tal-Ġustizzja llejla, jekk hemm il-darba l-Gvern m'għandux ħsieb jieħu dawn id-deċiżjonijiet mill-ewwel minnu fih u bis-serjetà, allura ser tkun l-Oppożizzjoni illi din il-ġimgħa stess tippreżenta Private Members Bill bil-proposta illi tinbidel b'effett minnu fih is-sistema ta' kif jinħattru l-membri tal-ġudikatura u sabiex jiġu inkorporati minnu fih il-proposti, ir-rakkomandazzjonijiet illi saru fil-Kummissjoni Bonello. Simon Busuttil sostna li l-ħatrit saru mhux abbażi tal-kapaċitajiet tagħhom imma minħabba min huma u x'inhuma l-konnessjonijiet tagħhom.